Umiljazzjoni, gideb u abbuż psikoloġiku. Dan huwa l-ftit li għaddit minnu Nancy Abela kemm fit-tfulita u kemm meta kibret, meta daħlet f'relazzjoni ma' persuna deskritta bħala narċisista li kif spjegati wara ħafna ħabba u attenzjoni ġiet mormija. Kon żgħira il-mami xejn ma kienet satil, kienet issawwatna ħafna u anke kellha ħafna neglect, tipi li anke l-bżonnijiet materjali kienet titraskura. Quddiem in-nies kienet turihom li l-nies kienet turihom kemm tuħsibna, imma fil-verità anke ġifieri għaddejt minn żmien laqas ikel biżejjed ma kien ikollna. Nancy qalet il-TVM News li fiduċja fiha nnifisha xejn ma kellha tant li meta kibret bla ma taf daħlet f'relazzjoni ma' narċisista li ġela ssofri kontinwament permezz tal-lob psikoloġiku u disrispett kbir. Meta tikber sfortunatament li jiġri tant in-normali tiegħek huwa l-abbuż u d-disrispett u tant ikollok low self-esteem. Mbagħad naqra jibda jżid l-abbuż, laqqas biss tinduna. L-aktar ħaġa li kienet weġġatni li kien qal li inti sirt balla ma' saqajja, il għaliex li jiena kien jarani bħala peace u tul is-żmien kollu li kont miegħu għamel minn kollox biex li pinġini bħala peace. Nancy qalet il-TVM News li dan kollu effettwa s-saħħa mentali u anke fiżika tagħha. Għamilt snin twal, 23 years, ma naħdimx jiena. Iltqajt mal-kors li finalment kont għamilt jiena ta' training li kien speċifikament fuq trauma recovery, għamilt training u mbagħad the rest is history. Nancy tajt li parti mit-terapija tagħha kienet li tibqa' tagħmel dak li tħobb, il-pittura. Permezz tal-kors u training li għamlet illum il-ġurnata Nancy tajn lil dawk il-persuni li għaddejjin minn dak li għadditi.